Għal dak li għandu x'jaqsam ma' trasport, traffiku u ambjent, il-budget 2019 jidher li mhu qed joffri xejn ġdid minn dak ta' qablu. Dwar trasport pubbliku l-Ministru tal-Finanzi semma loti tal-linja kard b'xejn lill-istudenti, skema li kienet introdotta s-sena li għaddiet. Il-miżura għal din is-sena hi l-istudenti li għandhom 20 sena jibqgħu eliġibbli għal tal-linja kard bl-aħlas jekk ikunu għadhom studenti full-time. Min-naħa l-oħra l-Gvern mistenni jiddiskuti mal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità u l-Aġenzija Support dwar il-possibilità li jkun hemm persuni b'diżabilità li jkollhom il-kard bl-aħlas. Taħt il-kapitlu Trasport Pubbliku l-Gvern qed jgħid li se jidħol f'diskussjonijiet mal-privat biex iħajjar żviluppaturi biex joħolqu parkeġġi f'żoni urbani. Il-Ministru semma wkoll li se jkun hemm 120 triq għal programm ta' binja l-2019 u qed jinnota li ebda waħda minn dawn il-120 triq għas-sena d-dieħla ma tinsab f'Għawdex. Dwar l-ambjent il-Ministru Xikluna ħabbar li se jwaqqaf aġenzija oħra, Ambjent Malta, mhux ċar jekk din l-aġenzija oħra ix se taħdem ma' jew tieħu post il-Waste Serve. Minkejja li għaddiet aktar minn is-sena u nofs minn meta nħaraq l-impjant ta' Sant'Antnin, il-budget 2019 jitkellem biss dwar preparazzjoni għal bini ta' faċilità ġdida, filwaqt li se jkompli x-xogħol li għadu fl-istadju ta' disinn għall-inċineratur. Dwar iġbir ta' kontenituri ta' xorb il-Ministru ħabbar li se jidħol f'diskussjoni sabiex jintlaħaq ftehim mal-privat biex eventwalment tibda sistema ta' ġbir. Il-Gvern qal ukoll li se jiżra siġra ġdida għal kull vettura ġdida li tiġi importata.